Glenn Bedingfield. Grazzi. L-odwa tajba lil kulħadd. Grazzi lil ħal-qormi ta' din l-akkoljenza. Il-beraħ merbaħtu n-nies ġejna dro. Jiġifieri dal-għodu kulħadd għandu punt ekstra. Insellem il-mexxej il-ġdid tagħna u l-Prim Ministru Robert Abela din l-ewwel okkażjoni pubblika illi għandi u 15 ilu ħassejtni sodisfatt ferm li l-Prim Ministru il-ġdid tagħna għażel propju illi jiġi Bormla biex jitkellem fl-ewwel attività politika tiegħu. Imma mhux biss il-fatt illi ġi Bormla, imma ġi Bormla biex ikompli jitkellem fuq ir-riġenerazzjoni tal-Kottonera. Aħna qed nagħmlu riġenerazzjoni għan-nies. Imma l-aktar ħaġa importanti hija ir-riġenerazzjoni politika. Biddilna l-mod ta' kif in-nies tħares lejn il-politiċi. Tlaqna l-bot mill-falsità ta' politiċi illi konna drajna bihom għal ħafna snin, politiċi li kienu jgħidu mod u mbagħad jagħmlu mod ieħor, jew saħansitra jgħidu u ma jagħmlu xejn. U intom ma tafu x'jiġifieri għax kellu jkun gvern laburista f'dawn l-aħħar 7 snin illi solva il-problema tal-arar fil-wiet. U kellhom ikunu kunsilli b'maġġoranza laburista illi jagħmlu ħafna mix-xogħol ta' tisbieħ din il-pjazza 80% tat-toroq illi saru f'ħal-qormi kellhom ikunu kollha kunsilli lokali immexxija mill-Partit Laburista. U spiċċa iż-żmien fejn politiku jwiegħed u ma jwettaqx. U aħna ġibnija dik il-bidla. Kellna nkunu aħna il-Partit Laburista illi imbidlu il-mod ta' kif jaħdmu l-politiċi għaliex aħna il-partit tar-riġenerazzjoni politika. U aħna maħniex estrani għal riġenerazzjoni politika. L-ewwel riġenerazzjoni li kellna nagħmlu kien fl-1992 fejn biddilna l-mod ta' kif naħdmu l-operat tal-partit dak iż-żmien, daħħalna l-medja, għamilna l-kwartieri ġodda, dak il-proċess wassalna sal-2008, fejn fl-2008 wkoll ħassejna illi kien wasal iż-żmien illi nerġu nagħmlu riġenerazzjoni politika biex il-partit tagħna jerġa' jkun rebbieħ. U l-partit tagħna għadu rebbieħ u bir-reġenerazzjoni li għamilna u li rridu nagħmlu se nibqu partit rebbieħ. Ir-reġenerazzjoni li għamilna fl-2008 waslitna biex fl-2013 erbaħna l-elezzjoni ġenerali. U bdejna nwettqu bidliet issa mhux biss internament fil-partit imma bdejna nwettqu il-bidliet mill-gvern. U għamilna bidliet kbar. Stajna nagħmlu bidliet kbar illa għaliex internament fil-partit konna minna bidliet illi ftaħna l-partit. U konsegwenza ta' dan illum għaliex għandna partit aktar miftuħ, wassalna biex is-soċjetà tagħna llum is-soċjetà aktar miftuħa. U dan kien l-effett pożittiv tar-riġenerazzjoni politika illi għamilna fil-Partit Laburista, effett illi imbagħad inħass mill-gvern. Għaliex stajna ndaħlu liġijiet ġodda, daħħalna drittijiet ċivili ġodda u biddilna anke mentalità tal-poplu. U jekk għamilna ħafna, illum
nistgħu ngħidu buċna minn quddiem li lesti biex nagħmlu ħafna u ħafna aktar. Illum qed nerġgħu nirriġeneraw il-partit bit-tmexxija ġdida ta' Prim Ministru u mexxej ġdid. B'tim żagħżugħ illi huwa moni wkoll bl-esperjenza biex nibqgħu immexxu il-programm elettorali tagħna skont l-aġenda tagħna u mhux l-aġenda ta' ħadd ieħor. Għandna l-istess rieda biex inkomplu nagħmlu l-bidliet, inkomplu nwettqu r-riformi, inkomplu nirreġeneraw lill-partit u lill-pajjiż. U jien perswas illi meta se mmorru quddiem il-poplu Malti, meta jasal iż-żmien tal-elezzjoni ġenerali, il-poplu tagħna se jifhem ħafna aħjar milli tiġa fehem. Il għaliex x'inhi l-alternattiva għal dan il-ġid illi kulħadd qiegħed jesperjenza. Qudiemna għandna fil-Parlament partit fallut finanzjarjament u li qed jitlobna nħallsulu d-dejn ukoll. U partit fallut mill-idejat. Laqas huma kapaċi jagħmlu riforma interna. Aqraw l-artikli fuq il-ġurnali llum jikkritikawhom talli bdew proċess jew suppost bdew proċess ta' riforma u dan il-proċess qiegħed ikun pospost. U milli dak illi rajna dolodu fil-ġurnali wkoll donnu lill Partit Nazzjonalista mill-ħażin sejjer għall-ar u Robert Abela diġà beda jurihom xi jsarraf. Aħna l-uniku partit illi nistgħu nibqgħu nirreġeneraw lil pajjiż għal ġid tal-poplu Malti u għawċi kollu. Inkomplu l-wettqu il-bidliet meħtieġa u nkomplu niġġieldu għal ġustizzja soċjali kif għamilna f'dawn l-aħħar 100 sena ta' storja politika li biha għandna biex niftaħru. Dis-sena il-Partit Laburista jiċċelebra il-100 anniversarju mit-twaqqif tiegħu u rridu inkomplu naħdmu ferm aktar ħalli iż-żmien illi ġej ikun aħjar miż-żmien illi għaddejna. U dak illi għamilna mhux xejn ħdej dak illi rridu nagħmlu. Jekk għamilna riformi kbar, se nkomplu nagħmlu riformi akbar. Jekk għamilna budgets tajbin, se nkomplu nagħmlu budgets aħjar. Jekk għamilna ħafna ġid għan-nies, se nkomplu nagħmlu ħafna ġid għan-nies. U jekk konna sodi, illum se nkomplu nissodaw bit-tmexxija ġdida u bid-determinazzjoni li għandna ħalli pajjiżna għada ikun aħjar millum. Grazzi ħafna u nżommu sodi. Grazzi lill-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Glenn Bedingfield. Insejjaħ issa li t-tieni kelliem il-Ministru għall-Intern, Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri biex jagħmel id-diskors tiegħu. Bonġu u grazzi ta' din il-merħba eċċellenti illi tajtuna ġewwa ħal-qormi. ħaddieħor joħlom li jkollu dal-ammont fil-festi tal-Indipendenza. Aħna niġu ħal-qormi u jkollna lilkom magħna hawnhekk. U żgur illi ħafna minnkom kif smajtu qrajtu illi illum il-Prim Ministru ħajkun ħal-qormi qedtu l-Prim Ministru home ser ikun illum u bir-raġun. Iżda jien nassigurakom ħaġa waħda illi magħkom aħna dejjem home. Magħkom in-nies li verament tridulna l-ġid lilna, li dejjem appoġġjajtuna, li dejjem ftaħtulna għajnejna sabiex nagħmlu l-aħjar, magħkom kollha kemm aħna inħossuna home. Għaliex fi żmien l-aktar diffiċli tagħna sibna lilkom qudiemna, sibna lilkom sodi
daqs l-azzar. U ħaristu fajnejna u għettulna sabiex anke aħna nkunu sodi daqs l-azzar. Tlabtuna nieħdu deċiżjonijiet, tlabtuna imbidlu, tlabtuna sabiex il-ġid kollu u sodisfazzjon kollu illi kellna fl-ewwel 7 snin ta' dan il-gvern nerġgħu nirrepetuh. Tlabtuna sabiex nerġgħu niċċelebraw flimkien. U aħna hekk għamilna. Aħna għamilna hekk permezz tal-Prim Ministru Robert Abela illi llum qegħdin nerġgħu niċċelebraw dak is-suċċess. Illum qed nerġgħu naraw triq sabiħa ħafna qudiemna. U propju f'dawn il-jiem qed nerġgħu naraw illi dan il-moviment biss għandu kredibilità tal-poplu illi jmexxi dan il-pajjiż. Għaliex sa mill-ewwel ġranet tagħna, sa mill-ewwel ġranet ta' Robert Abela bħala Prim Ministru, tat-tim il-ġdid tiegħu u tal-grupp parlamentari kollu tal-Partit Laburista, bdejna nieħdu deċiżjonijiet. Bdejna wettqu diversi riformi. Xi wħud kienu wibsin, xi wħud kienu diffiċli, xi wħud kienu diffiċli ħafna, xi wħud kienu taqsim il-qalb ukoll. Bħal tal-kollega tagħna Justin Caruana, illi għal darb'oħra reġgħet kienet mara fuq in-nisa u wriet lil kulħadd kif għandhom isiru l-affarijiet. Ħadd ieħor Mr. Soho kien u Mr. Soho baqa'. Iżda dak li għamilna differenti li jenna minn ħadd ieħor hija li aħna nieħdu d-deċiżjonijiet, li aħna nbidlu. Meta ġejtu fuqna u għettulna hemm bżonn nbidlu, aħna hekk għamilna. Meta ħassejna li hemm affarijiet li ma kinux sejrin daqstan tajjeb, biddilnihom. Ħadna id-deċiżjonijiet. U dan aħna qed nagħmluh mill-gvern. Kapaċi ninġeneraw lilna nfusna mill-gvern. Ħadd ieħor mill-oppożizzjoni li suppost għandu l-ħin kollu tad-dinja biex ibiddel lilu nnifsu m'għamilx dan. Skadut kien u skadut għadu. U issa, fl-ewwel ftit jiem taħt it-tmexxija ta' Robert Abela, qegħdin nerġgħu nemmnu fina infusna. Qegħdin nerġgħu nħarsu l-qudiem b'ottimizmu kbir. Qegħdin nerġgħu naħsbu u nemmnu u hekk se tkun illi nerġgħu niċċelebraw il-koll flimkien. Għaliex jekk hemm xi ħaġa li ddistingwina minn ħadd ieħor huwa proprju dan. Il-pjan li għandna lejn pajjiżna, l-imħabba li għandna lejn pajjiżna sabiex iwettqu dak il-pjan. Il-pjan tagħna u l-imħabba tagħna lejn il-ġustizzja soċjali, lejn il-mobilità soċjali. U fil-waqt li ħadd ieħor jipprova jsalva ġildu, fil-waqt li ħadd ieħor jipprova jsalva jum ieħor fil-politika, aħna nibqgħu wettqu l-ġdid, nibqgħu wettqu u nibqgħu anke nirriformaw lil dan il-pajjiż. Għaliex issa tħanna lura fil-ħidma parlamentari wkoll fl-20 ta' Jannar li għadda u laqqas temnu x'kienet l-ewwel diskussjoni illi kellna fil-Parlament. Talba mill-oppożizzjoni sabiex intuhom bailout. Talba mill-oppożizzjoni għaliex ridu aktar flus għall-kap tal-oppożizzjoni, għall-assistenti tiegħu. Sabiex imorru barra jagħmlu naħsara, mhux lilna ta' lil dan il-pajjiż, lil Malta. Għaliex għal-falliment tagħhom iridu li tħallsu kull wieħed u waħda minnkom. Għal-falliment tagħhom iridu li tkunu intom bit-taxxi tagħkom illi tħallsu. U aħna waqafnilhom. Waqafnilhom mhux għax aħna xi partit sinjur, għaliex kieku għaw is-CEO u jitla lija jekk ngħid illi aħna xi partit sinjur, imma aħna bil-għaqal dik hija l-kelma. U aħna disposti illi niddiskutu riformi anke fil-Parlament. Iżda maħniex disposti illi jiġi xi ħadd u bl-akbar ir-responsabilità jitlob bailout minn fuqkom u dan sabiex il-kap tal-oppożizzjoni bl-iskuża tal-kap tal-oppożizzjoni għal aktar assistenti. Niddiskutu jekk hemm bżonn riforma parlamentari, mod kif il-Parlament jaħdem aħjar, kif il-membri parlamentari jaħdem aħjar. U lilhom inħallhom jiġġieldu bejniethom, lilhom inħallhom jagħmlu l-gambetti lil xulxin u min jaf xjatu dal-għodu kif raw il-numri u l-aħbarijiet fil-gazzetti ta' dal-għodu. U l-inna ser issibuna sabiex inkomplu wettqu f'dan il-pajjiż. L-inna ser issibuna sabiex inkomplu nibdlu.
ħanibqgħu iffukati li konna ħlas ugwali għal xogħol ugwali. Waħda mill-ikbar anka temi tal-Prim Ministru Robert Abela. Ħatibqgħu issibuna sabiex pajjiżna jkun hawn aktar hubs għal startups. Pajjiżna jkun ikollu ekonomija li tibqa' tattira li għall-investiment. Illi żgħażagħ u l-istudenti tagħna mhux joħolmu biss li jsibu impjieg, iżda jsibu impjieg aħjar u jekk Alla jrid jiftħu negozju għal rashom. U wara jħadmu n-nies huma wkoll. Ħanibqgħu ninvestu fl-infrastruttura tal-pajjiż. Illi l-koll kemm intom tafu, illi toħroġ mill-bib tad-dar tiegħek u tara x-xogħol isir u jekk mhux quddiem il-bib tad-dar mal-kantuniera. Ħanibqgħu anke fil-qasam tas-saħħa nintroduċu teknoloġija ġdida sabiex fejn ma jasalx il-bniedem tasal it-teknoloġija. Imma wkoll ħanibqgħu partit u gvern riformista. Partit u gvern li niftħu lilna nfusna għal diversi riformi. U waħda mir-riformi l-aktar li nixtiequ naraw hija anke n-nisa fil-politika tagħna. Illi fl-aħħar żmien fallejna xi ftit għaliex tħares lejn il-Parlament u li m'għandniex nisa biżżejjed. U għaliex għandna kilba kbira sabiex inkomplu nibdlu dan il-pajjiż, sabiex inkomplu nirriformaw, anke din ir-riforma ser inkunu anke iwettquha fil-jiem u l-ġranet u x-xhur li ġejjin. Irridu naraw ikollna trasport aktar effiċjenti, trasport aktar sostenibbli, barja aktar nadifa minn dak it-trasport. Illi nkomplu anke ikonna hemm kasta aktar moderna, investiment fl-edukazzjoni tagħna. Ninvestu fl-aqwa tagħmira l-protezzjoni ċivili għall-forzi armati tagħna. Però nista' niġi hawn qudiemkom u ngħidilkom x'għamilna. Nista' niġi hawn qudiemkom u ntikom lista illi ma tispiċċa qatt. Però niġi hawn qudiemkom minflok u ngħidilkom ħaġa waħda. Ngħidilkom illi għandna entużjażmu kbir. Entużjażmu kbir akbar minn qatt qabel sabiex nibdlu, sabiex iwettqu flimkien mal-Prim Ministru. L-istess entużjażmu li kellna kull wieħed u waħda minna lura fl-2013, meta l-poplu kien tana l-fiduċja għall-ewwel darba. Wara ħafna snin. U nista' nassigurakom ħaġa waħda wkoll, illi l-enerġija li taraw fil-Prim Ministru, il-ħeġġa li taraw fil-Prim Ministru hija trasmessa f'kull wieħed u waħda minna. Illi sa mill-ewwel ġurnata dejna b'ħidma kulħadd bir-responsabilità l-ġdida tiegħu sabiex iwettqu, sabiex inbidlu għaliex iż-żmien ma jistenna lil ħadd u hekk ser inkunu qegħdin nagħmlu. Iżda meta tagħna din il-fiduċja l-Prim Ministru, meta ġi fuqna u qalilna bir-responsabbiltajiet il-ġodda tagħna, stajt niġi hawn qudiemkom ukoll bħala politiku ottimist, iżda anke sodisfatt. Sodisfatt mhux bil-blad ma jibsa illi fdali l-Prim Ministru, iżda sodisfatt għaliex ħarsitna reġgħet totalment iffukata fuq it-tmexxija tal-pajjiż. Ħarsitna totalment iffukata kif ser inkomplu nibdlu. U issa nistgħu mhux biss nitkellmu fuq li għamilna, iżda nħarsu ħafna l-qoddim. Illi meta nitkellmu ma' kull wieħed u waħda minnkom tgħidulna illi wettaqna ħafna, iżda fadal xi oġieħ ta' kull wieħed u waħda minnkom. Fadal x'nirranġaw, fadal x'intejbu u nassigurawkom illi fix-xhur li ġejjin ser inkunu anke qed iwettqu dawn. Ħanisimgħu lil kull wieħed u waħda minnkom. Il-weġġat tagħkom kbar kemm huma kbar u żgħar kemm huma żgħar. Għaliex huwa tajjeb li nitkellmu fuq Malta tal-A+, ta' Malta tal-A illi sa ftit sigħatilu erġajna konfermajna dik il-Malta iżda ħanibqgħu viċin tagħkom ta' kuljum fil-pjazzett tagħkom, fil-lokalitajiet tagħkom bil-mod kif anke ġejna nagħmlu llum ġewwa ħal-Qormi. U Prim Ministru, permettili inħares lejk u ngħidlek ħaġa waħda. Dan il-moviment, il-membri, aħna l-membri tal-Partit Laburista, għażinnik għaliex fik rajna t-tama illi nerġgħu ikonna partit ta' suċċess. Illi nerġgħu naqbdu it-triq tal-A+. Illi dik it-tama illi nkomplu nibdlu, nkomplu wettqu, nkomplu namlu il-ħajjiet tal-Maltin u Għawċin aħjar minn tal-bieraħ. U mhux se nitkellmu fuq dak li ġara, ħanitkellmu x'se nagħmlu l qudiem, ħanitkellmu fuq it-tajjeb kollu illi se wettqu fix-xhur
u snin u li ġejjin. U allura, Prim Ministru, bl-għażla tiegħek in-nies għalunna, il-membri tal-Partit Laburista, reġgħu ġoddow it-tama u l-impenn tal-aqwa żmien. U nassigurak illi ħassibna kull wieħed u waħda minna spalla ma spalla miegħek sabiex l-aqwa żmien wedna u l-aqwa żmien iwedu. Grazzi ħafna lil kulħadd. Nirringrazzja lill Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri. Nistieden issa biex indirizza din l-attività politika lill Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista, Dr. Robert Abela. Home illum. Home fraħal illi tant iġib li memorji sbieħ ta' trobbija, raħal illi tant jissimbolizza l-valuri tal-poplu Malti. Grazzi ta' din il-merħba sabiħa. U kif dejjem wednikom wara l-maltemp jiġi l-bnazzi. U kif qed taraw xemm sabiħa illi llum tat din l-odwa sabiħa, odwa sabiħa għall-poplu Malti, għall-poplu Awċi, għall-poplu wieħed. Dik l-għaqda illi f'daw l-aħħar jiem, f'daw l-aħħar ġranet, tant ikkaratterizzat lil pajjiżna l-għaqda, is-serħan il-moħħ, it-tranquillità, kemm jien gburi bikom. Gburi bikom, gburi bil-poplu Malti u Awċi li minn mument taqtih il-qalb ħriġna fi ftit jiem aktar b'saħħitna għax konna maqudin. Għax ma ħarisniex lejn l-interessi ta' partit jew ta' ieħor imma ħarisna lejn l-interess ta' pajjiż. Il-pajjiż l-ewwel. Pajjiż l-ewwel li bis-saħħa tek ġibna mill-ewwel l-istabbilità, in-normalità fil-pajjiż. Illi l-affarijiet huma normali, ġew lura għan-normali. U dak huwa l-messaġġ b'saħħtu, jien ma tantx noqgħod inħares lejn in-numri, imma n-numri jindikaw ukoll in-normalità li ġibna fil-pajjiż. Dak huwa l-messaġġ li qed jibgħatu n-numri. Li f'pajjiżna daħal is-serħan il-moħħ. U serħan il-moħħ ma daħalx biss għall-Partit Laburista, ma daħalx għall-Partit Nazzjonalista, daħal għal kulħadd. Poplu wieħed li qed nibgħatu dan il-messaġġ illi iva aħna rridu nimxu l-qudiem bħala poplu wieħed maqut. U dak jagħmilli ħafna kuraġġ illi flimkien mat-tim tagħna ma' tim tant tajjeb, tim żagħżugħ, ibbilanċjat ukoll bl-esperjenza ta' membri oħra fil-kabinett li nibqgħu naħdmu bis-saħħa, nibqgħu naħdmu b'enerġija, hemm ħafna ħidma x'issir, ħedimna ħafna f'daw l-aħħar ġranet għadu l-bidu. Għadu l-bidu ta' ħafna aktar li beħsibna naħdmu għal dan il-pajjiż, naħdmu flimkien, però tridu tkunu magħna. Kif intom, tibqgħu b'saħħitkom warajna qudiemna. Biex inkomplu noħolqu din is-soċjetà u dan il-pajjiż ġust. Pajjiż li jista' verament jitkellem fuq il-ġustizzja. Iva, pajjiż li huwa wkoll u jrid ikun dixxiplinat. U dan huwa l-messaġġ li batna bl-ewwel deċiżjonijiet ukoll libsin illi kellna nieħdu, deċiżjonijiet kif qal Byron illi taqsam qalbek biex toħodhom, imma tifhem li fl-interess tal-pajjiż ikollok toħodhom. U trid ikollok il-kuraġġ illi toħodhom. Dan huwa l-messaġġ li rridu nibagħtu l-qudiem, li dan huwa pajjiż dixxiplinat imma ġust. Ġust ma' kulħadd. Ġust ma' kulħadd għaliex jagħti opportunità indaqs lil kulħadd ġej minn fejn ġej u x'inhu l-background tiegħu illi jimxi l qudiem. Dan jgħod ukoll għall-komunità tan-negozju. Fid-diversi laqgħat li qed ikolli waħda wara waħda mal-komunità tan-negozju, dan huwa il-messaġġ konsistenti li qed nibgħat. A level playing field għal kulħadd.
drittijiet indaqsa l-kulħadd li jimxi l-qudiem fit-tkabbir tan-negozji tiegħu mingħajr uċuħ, mingħajr min int, imma x'kapaċi toffri. U jekk inti kapaċi toffri, ejja ħanimxu l-qudiem, ejja ħanaħdmu l-qudiem. Naħdmu l-qudiem flimkien, għax hekk jixraqlu pajjiżna u tallimna mill-esperjenzi, tallimna mill-passat ukoll. Walhekk illum qegħdin inħarsu l-qudiem b'tant ottimiżmu, b'tant ħeġġa fil-waqt li nibqgħu dejjem saqajna mal-art. U din il-ġimgħa, fil-bidu tal-ġimgħa kelli l-ewwel esperjenzi barra l-pajjiż, bl-ewwel żjarat uffiċjali barra l-pajjiż, fejn sifirna lejn Brussell u morna żorna l-Presidenti tal-istituzzjonijiet Ewropej kollha u kellna reazzjonijiet mill-aktar inkoraġġanti mill-ogħla mexxejja tal-Unjoni Ewropea, però kelli wkoll diżappunt kbir. Diżappunt li ma stennejtux. Forsi ttamajt iż-żejjed fejn offrejt li taħbiberija u ressaqt proposta illi niltaqgħu waħda mill-ewwel laqgħat sbieħ filgħodu ta' tlieta, illi niltaqgħu bħala delegazzjoni waħda tal-membri parlamentari Ewropej. Irreżistejt is-sejħa li kelli iltaqa' biss mad-delegazzjoni tal-Partit Laburista. Qatt le, jien niltaqa' bħala Prim Ministru tal-Maltin u l-Awċin ma' delegazzjoni li niltaqa' mad-delegazzjoni magħmula mis-sitt membri parlamentari Ewropej li qed jirrappreżentaw lil Malta. U r-risposta min-naħa tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista kienet aħna ma niltaqgħux mar-rappreżentanti tal-Partit Laburista. Kienet xi ħaġa li verament iddiżappuntani. U r-risposta tiegħi kienet jiena xorta lest niltaqa' magħkom waħedkom. U ltqajt magħhom u ddiżappuntani l-messaġġ li waslu. Messaġġ ta' negattiviżmu kontra pajjiżna, ma ħarġitx proposta waħda li hija pożittiva, jiena lest nilqa' kull kritika. Imma lest ukoll u dispost biss li naħdem ma' min iħobb lil pajjiżna. U tara dan il-kuntrast fil-laqgħa li mbagħad kelli mal-membri parlamentari Ewropej tal-Partit Laburista, illi wkoll iva jgħidulek it-tajjeb, jgħidulek il-ħażin, imma li jħarsu l-qudiem biex insaħħu isem pajjiżna barra minn xtutna. Min-naħa l-oħra tisma' biss negattiviżmu. Negattiviżmu anke minn esponenti li forsi qed taspira li tkun il-mexxejja l-ġdida tal-Partit Nazzjonalista. Dan ma jawgurax tajjeb għal pajjiżna ħbib tiegħi. Aħna rridu nkomplu nittrażmettu dan il-messaġġ ta' pożittività illi iva lesti li nagħmlu l-bidliet, imma dak li nagħmlu dejjem inġibu fuq quddiem nett l-interess ta' pajjiżna, li nkunu kburin b'isem pajjiżna barra minn xtutna. Fuq kollox l-ironija din, fuq kollox l-ironija ta' x'reazzjoni kellna mill-ogħla diriġenti tal-istituzzjonijiet Ewropej. L-ewwel laqgħa bdejna biha filgħodu mal-President tal-Parlament Ewropew, Davide Sassoli, illi nafu fejn li forsi din hija l-iktar istituzzjoni fejn isem pajjiżna jrid jiġi msaħħaħ iżjed, imma l-laqgħa kienet waħda mill-aktar pożittiva. Fejn qed jinnutaw l-ewwel bidliet li għamilna u l-messaġġ li ħareġ kien qegħdin ninnutaw il-bidliet b'saħħithom li qegħdin tagħmlu. Dak kien il-messaġġ mill-President tal-Parlament Ewropew. U dan huwa messaġġ li mlini b'kuraġġ għax tinnota kemm fuq barra l-messaġġi b'saħħithom qegħdin jaslu l-messaġġi tal-bidliet, qegħdin jaslu l-impenn tal-gvern illi dan huwa gvern serju, li dan huwa gvern li jemmen fl-integrità, gvern li jemmen fl-onestà, gvern li jemmen fis-saltna tad-dritt, gvern li jemmen f'governanza tajba, gvern li jemmen illi l-affarijiet se jsiru kif suppost isiru f'pajjiż b'demokrazija b'saħħitha. U komplejna b'aktar laqat mal-ogħla mexxejja
tal-istituzzjonijiet Ewropej, mal-President tal-Kunsill, illi hemmhekk iddiskutejna u hemmhekk fejn verament bdiet il-ħidma aktar intensiva tal-miri immedjati, tal-isfidi immedjati li għandna qudiemna. In-negozjati tal-budget Ewropew, illi issa se nkomplu naħdmu b'mod aktar konkret fl-20 ta' dan ix-xahar. Però tara kemm isem pajjiżna iva għadu b'saħħtu barra l-pajjiż fejn isaqsuk il-bidliet li għamilna u x'bidliet oħra beħsibna nibqgħu għaddejjin bihom, spjegajna aktar bidliet illi beħsibna nwettqu u tara l-messaġġi ta' inkoraġġiment illi għaddulna. Teħlin lej sfida immedjata, sfida kbira fejn qed ninnegozjaw il-fondi li se nġibu lej pajjiżna għas-snin 2021 sas-sena 2027. Dak li huwa magħruf bħala l-Multi-Annual Financial Framework. Il-budget illi tittieħdu fi sfidi ġodda. Fi sfidi ġodda tar-Renju Unit li għadu kif ħareġ mill-Unjoni Ewropea, illi kien it-tieni l-akbar kontributur għal budget Ewropew, li se jkun ifisser 60 biljun euro anqas fil-budget li għandha xi tqassam l-Ewropa lill-Istati membri tagħha. Dik hija r-realtà. Ir-realtà l-oħra li taħdem kontrina l-iżvilupp ekonomiku li kellna f'pajjiżna. Li meta tiġi għat-qassim tal-fondi li tagħtik l-Unjoni Ewropea, jaħdem kontra tiegħek. Iktar ma tikber, iktar jaħdem kontra tiegħek dak il-fattur. U allura hemmhekk li se jkollna bżonn dal-impenn b'saħħtu li nkunu kapaċi ninnegozjaw b'mod tajjeb, bdejna nnegozjati b'mod tajjeb nhar it-tlieta li għaddiet, il-bieraħ ħerġajna ltqajna barra l-pajjiż fejn saħħaħna l-impenn tagħna illi mhux se naċċettaw tnaqqis fil-budget illi għandu jiġi lej pajjiżna, fil-fondi li għandhom jiġu lej pajjiżna, għaliex hemm sfidi ġodda li rridu nilqgħu għalihom. Fosthom it-targets ambjentali. It-targets ambjentali li qiegħda tissettja l-Unjoni Ewropea li huma ambizzjużi u fit-tul għas-sena 2050 imma li rridu nibdew naħsbu dwarhom millum. Għalhekk għandna bżonn il-fondi. Għandna bżonn il-fondi biex immorru lej targets ambjentali ġodda, kommessi illi l-ambjent se jkun priorità f'pajjiżna, kommessi anka bil-fatt ta' kif id-Dekasteru tal-Ambjent ġie abbinat mad-Dekasteru tal-Ippjanar f'Ministeru wieħed, dawn huma targets il-ġodda li għandu pajjiżna. Targets li l-poplu Malti qed jgħidilna irridu li l-ambjent ikun priorità u hekk se nagħtu lura ambjent li jkun priorità għal pajjiżna. Bħalma huma sfidi oħrajn ta' pajjiżna fosthom l-immigrazzjoni. Realtà li kull wieħed u waħda minnkom qed inħossuha bidejna. Rajna din il-ġimgħa. Rajna l-influss ta' immigrazzjoni illi kellna fejn minn banda għandek ir-realtà li ma tistax tadotta policies li tgħid il-portijiet tagħna magħluqin għax hemm każijiet ġenwini fejn irridu nkunu ta' kenn, mill-banda l-oħra il-pis proporzjonat li pajjiżna qed jerfa'. Fejn mhux vera qed jaħdem il-kunċett tal-burden sharing, fejn mhux minnu li qed ikollna appoġġ minn pajjiżi barranin biex il-pis jitqassam u hemmhekk li rridu nkomplu naħdmu. Naħdmu mhux biss dwar il-fondi li se nġibu biex nilqgħu għall-problema tal-immigrazzjoni, imma kemm se nkunu b'saħħitna fin-negozjati ma' pajjiżi oħrajn biex jerfgħu il-pis ta' problema li mhijiex tagħna jew mhijiex tagħna biss, imma problema tal-Ewropa kollha. Hija problema internazzjonali anzi. U għalhekk dan il-messaġġ b'saħħtu li ħanibqa' mwassal barra l-pajjiż li wassaltu b'mod ċar nhar it-tlieta li għadda fi Brussell illi din hija problema li l-Unjoni Ewropea trid terfaħħa magħna. Għaliex mhix problema tagħna hija problema internazzjonali u problema wkoll tal-Unjoni Ewropea. Però ħbib tiegħi dawn huma kollha sfidi li nħarsu lejhom b'entużjażmu, b'ħeġġa, għandna viżjoni ċara lejn fejn sejrin, għandna impenn b'saħħtu li naħdmu għal pajjiżna, għandi tim b'saħħtu madwari illi tant qed jagħmilli kuraġġ illi nimxu il-qudiem flimkien, is-saħħa ta' poplu warajk. L-impenn ta' poplu warajk, l-għajta ta' poplu li qed tgħidilna għandna fiduċja fikom li tmexxu. Fiduċja u kredibilità. Dawk huma ż-żewġ temi ewlenin
li jien tant nisħaq dwarhom, il-kredibilità. F'dak illi tgħid, li ma tibgħatx messaġġ illi forsi tidher sabiħ li tresqu l-qudiem imma li ma tkunx temmen fih. Aħna dak li ngħiduh għax nemmnu fih. U konvinti mill-messaġġ tagħna, konvinti minn dan il-messaġġ. Bħalma aħna konvinti illi ma tistax titraskura lil partit. Fil-ħidma li tagħmel fuq livell nazzjonali ma tista' qatt tinsa lil partit. Il-partit li mill-esperjenza li għaddejna minna fl-aħħar ġimgħat tant żamna maqudin u b'saħħitna. Partit illi forsi fl-iktar momenti diffiċli wera xi jsarraf. Bħal kif urew xi jsarfu in-nies tagħna li tant żammejna f'mument delikat li stajna nqsamna fih kompletament, tant żammejna għaqda, tant żammejna maturità, tant batna messaġġ pożittiv fuq livell ta' pajjiż li mbagħad issarraf f'għaqda nazzjonali. Mal-ewwel sigħat wara li nbidlet it-tmexxija tal-partit, mill-ewwel intbagħat dak il-messaġġ b'saħħtu ta' għaqda fil-partit li mbagħad imxiet fuq livell nazzjonali. U dak il-messaġġ b'saħħtu li ħareġ ukoll din il-ġimgħa bil-ħatra ta' Catherine Fenech bħala segretarju tal-eżekuttiv tal-partit. Fejn nistqarlu ma kienitx għażla faċli għalija għax kelli riżenja mill-partit. Kelli riżenja tal-mara mill-kariga tagħha. U allura il-persuna illi kellha tieħu dak ir-rwol mill-ġdid kienet persuna li bija ridna nibatu l-messaġġ ta' x'għandna fil-pjanijiet għal dan il-partit. L-ewwel tema, ma ħaristx lejn l-isem l-ewwel, ħarist lejn il-karatteristika ewlenija. Li nġibu l-partit lura, nqarbu l-partit lura lejn l-eruq. Dik kienet l-ewwel tema. Li biex dan il-partit jibqa' rilevanti u jkompli jissaħħaħ, irridu mmorru lura lejn aktar ħaġa sempliċi. L-eruq u l-valuri tal-partit. Dak li dejjem żamm il-partit b'saħħtu. Anka fil-mument tal-maltemp, il-valuri bażiċi, l-erba' valuri bażiċi tal-partit li żammewna maqudin u b'saħħitna. Mela allura l-persuna li se tkun qed tokkupa kariga tant importanti kellha tkun dik il-persuna li hija waħda mill-eruq tal-partit u li kellha il-kapaċità li ġġib lura l-partit u jżomm il-partit b'saħħtu lejn l-eruq. It-tieni karatteristika, it-tieni kwalità, semmija Byron u kollu ħadd pjaċir li semmija. Il-valur, l-importanza tan-nisa, tal-parteċipazzjoni tan-nisa fil-ħajja pubblika. Għandna sitwazzjoni li m'iniex kuntent biha. In-numri ma jien kuntent xejn bihom. Grupp parlamentari bi 3 rappreżentanti nisa biss. Li l-koll huma parti fil-kabinett. Li kien hemm iżjed nisa, kien se jkun hemm iżjed nisa fil-kabinett. Però ma nistgħux nitkellmu biss. M'għadux aktar il-mument tal-paroli. Tkellimna ħafna tul is-snin, naraw imma li f'50 sena ir-rappreżentanza tan-nisa fil-Parlament ma ċaqalqitx. In-numri ma ċaqalqux. Ġieli titla' ftit, ġieli jinżlu ftit, il-bażi tibqa' waħda batuta. Dan qed jissarraf deficit demokratiku. Għandna bżonn aktar nisa fl-ol istituzzjonijiet tal-pajjiż. Rajna li fil-ġudikatura ħadmet, għax kien hemm imbuttatura ħadmet. Għandna maġistrati nisa, imħalfin nisa li qed jagħtu riżultati konkreti u b'saħħithom. Imma fil-ħajja pubblika qatt m'għandniex hekk. U allura mill-elezzjoni ġenerali li jmiss beħsibna nkomplu naħdmu biex jiġi fis-seħħ dan il-mekkaniżmu l-ġdid li permezz tiegħu l-elezzjoni se ssir bir-regoli normali. L-għażla tan-nies se tiġi msarfa fir-rappreżentanza fil-Parlament. Ġifieri mhux se jkollna sitwazzjoni fejn jekk xi ħadd tivvota lil Robert mhux se jkun l-ewwel wieħed li jiġi elett. Dak il-prinċipju mhux se jiġi disturbat. Mela r-rappreżentanza se tibqa' skont il-prinċipji demokratiċi
illi l-ola kandidati, l-aktar kandidati li jġibu l-ola numru ta' voti se jkunu dawk eletti fil-Parlament tagħna. Imma mbagħad jidħol fis-seħħ dal-mekkaniżmu l-ġdid li jiżgura bilanċ li l-inqas sess rappreżentat, f'dal mument żgur se nitkellmu dwar nisa, min jaf numru ta' snin oħra jaf inkunu qed nitkellmu bil-mekkaniżmu li jaħdem bil-kontra dwar irġiel, li jkollok dal-mekkaniżmu li jikkoreġi iżid numru ta' siġġijiet fil-Parlament u dawk is-siġġijiet ikunu okkupati mimlijin mis-sess lanqas rappreżentat. Nagħtu din l-imbuttatura u jien nemmen u konvint li dal-mekkaniżmu għad jiġi mument fejn ngħidu ma nibżonnu iżjed għax tidħol il-fiduċja tan-nies fin-nisa, fil-kwalitajiet sbieħ illi għandhom in-nisa u eventwalment jiġi forsi dan il-moment ukoll li dal-mekkaniżmu nibdew inħadmuh għall-irġiel. Ma dawn huma l-bidliet kuraġġużi, ambizzjużi li għandna qudiemna, bidliet illi iva għandna bżonn l-oppożizzjoni għax hemm bidliet li għandna bżonn iż-żewġ terzi tal-Kamra għalihom. U għalhekk għamil din is-sejħa lill-oppożizzjoni. Ejja nikkoperaw flimkien biex nieħdu deċiżjonijiet li huma fl-aqwa interess tal-pajjiż. Imma r-reazzjoni kultant ngħid iva smajt warajja kollu għal xejn. Kultant nibda ngħid illi iva ma lid tal-ħbiberija nibqa' nofriha xorta. Lid tal-kooperazzjoni. Lid tal-kooperazzjoni nibqa' nofriha xorta. Għaliex kellna fil-bidu ta' din il-ġimgħa reazzjoni tal-kap tal-oppożizzjoni fejn tlabtu jikkonsulta miegħi dwar il-ħatra ta' regolatur dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment u iġeb lura għalli ma rridx nikkonsulta miegħek. Id-deċiżjoni xorta se noħodha. Però sur kap tal-oppożizzjoni, inti abdikajt, inti ħrabt minn dmir ewlieni tiegħek li kellek tikkonsulta miegħi dwar din il-kariga. U weġibni qalli jien mhux se nikkonsulta miegħek għax il-programm ta' investiment ċittadinanza b'investiment titneħħih. U jien sewwiex li mhux se nneħħih. Se nwieġbu illi mhux se nneħħi dan il-programm għax qed nisma' wkoll x'qed jgħiduli esponenti ewlenin anke fil-Partit Nazzjonalista illi dan it-tneħħija ta' dan il-programm ma tkunx fl-aqwa interess tal-pajjiż. U jien ma nħux deċiżjonijiet li mhumiex fl-aqwa interess tal-pajjiż. Dan huwa programm illi b'mod oġġettiv ngħid illi ġab tant ġid lejn pajjiżna. Tant bidel lil pajjiżna fejn hemm bżonn ninsaħħu r-regolamenti tiegħu se nkunu qed insaħħu r-regolamenti. Fejn hemm bżonn li nagħmlu reviżjoni tal-mod kif jaħdem il-programm, se nagħmlu reviżjoni. Mhux biex inneħħu l-programm imma biex inkomplu nsaħħu l-programm. Dik id-differenza ewlenija llum bejn iż-żewġ partiti. Partit, il-partit tagħna, il-gvern tagħna li jemmen li għandu jibdel biex ikompli jsaħħaħ għal partit li l-bidla li jieħi tfisser li jkisser. Dik id-distinzjoni. Waraw id-distinzjoni bejn kif jaħdem il-Partit Nazzjonalista u kif taħdem ħanati eżempju bil-Kamra tal-Kummerċ. Il-Kamra tal-Kummerċ waħda mill-ewwel li għalqat li għamilt magħhom kienet propju ftit tas-sigħat kważi wara laħat il-ħatra ta' Prim Ministru. Għax nemmen ħafna fil-kontribut li għandhom jagħtu lejn pajjiżna. U kien hemm din ix-xewqa tagħhom illi semmewili fil-kampanja l-ħatra ta' mexxej qalu li nixtiequ li waħda mill-ewwel laqgħat tiegħek tkun magħna. U hekk sar. U t-talba tagħhom kienet biex jippreżentawlna dokument dwar governanza tajba u hekk għamilna u lqajna dan id-dokument, dokument li kien kritiku. Li kien kritiku lejn il-gvern, ma kien kritiku b'mod pożittiv. Fejn ma qbilniex dwar punti u qbilna dwar oħrajn. Ma qbilniex fost oħrajn dwar il-pożizzjoni ta' dan il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Stajna supervjajna u għadna l-Kamra tal-Kummerċ għandha aġenda kontrina. Li ma kienx il-każ, għaliex meta rajt id-dokument emmint illi l-Kamra tal-Kummerċ għandha viżjoni pożittiva għal pajjiżna. Stajna warrabnieh dan id-dokument. Minflok ħadna deċiżjoni illi niltaqgħu u nkomplu blaqat mal-Kamra tal-Kummerċ biex inkomplu niddialogaw magħha
U l-ewwel sinjal li batet il-Kamra tal-Kummerċ wara li komplejna b'dawn il-laqat u ddiskutejna il-punti fejn qed naqblu, il-punti fejn maħniex qed naqblu, tara reazzjoni pożittiva. U dik hija l-messaġġ, dak huwa l-mod kif nixtiequ naħdmu aħna. Aħna ma nibżawx mill-kritika. Aħna nemmnu fid-dialogu. Aħna nemmnu li l-stakeholders ewlenin fil-pajjiż irridu jkunu mutur ewlieni fil-bidliet li rridu nagħmlu. L-istess iltqajna din il-ġimgħa maċ-Chamber tal-Small u Medium Enterprises, dak li qabel kien il-GRTU, l-istess kien hemm punti fejn kienu kritiċi magħna. Imma kemm ħarġu affarijiet pożittivi, bl-istess mod fil-laqat li kellna mal-Kamra tal-Kummerċ. Ħareġ ħafna tajjeb. Ħafna tajjeb għall-pajjiż. U dik li t-taħbiberija li rridu nibqgħu naħdmu biha, l-kooperazzjoni, il-kollaborazzjoni ma' istituzzjonijiet ewlenin fil-pajjiż illi għandhom għan wieħed. Malta aħjar. Malta aktar b'saħħitha. Malta pożittiva. Dak huwa l-messaġġ li qed jaslilna. U fil-waqt li l-ħadd ieħor inħalluh jieda fin-negattività, aħna naħdmu fuq dan il-messaġġ ta' pożittività. Messaġġ ta' bidliet. Messaġġ ta' bidliet kuraġġużi li mhux se niddejqu noħduhom, imma kumplimentatu mbagħad b'affarijiet pożittivi. Kellna din il-ġimgħa credit rating b'saħħtu l-bieraħ stess ta' AI mid-DBRS li qegħdin jaraw ekonomija li se tkompli tikber, surplus li se jkompli jiġi reġistrat, dan hu l-ottimizmu li minn barra għandna lejn pajjiżna. Għaliex hija l-ekonomija li fl-aħħar mill-aħħar tagħtina s-saħħa, l-ekonomija b'saħħitha li tagħtina s-saħħa biex inkomplu nagħmlu l-bidliet. Għaliex hija ekonomija b'saħħitha li tissarraf fi kwalità ta' ħajja aħjar, ekonomija b'saħħitha li tissarraf aktar ġid fi bot in-nies, ġid il-liva ma jistax jeħel fuq imma jrid jinżel l-isfel, ġid illi jilħaq il-kulħadd, imma biex ikollok il-ġid li tista' tqassam irid ikollok ekonomija li trendi, negozji li qed jaqalgħu il-flus, negozji li jitħallew jaħdmu dan hu l-messaġġ li bqajt qed nibgħat mod konsistenti. Ejja ħaġġibu l-proġetti lejn pajjiżna, ejja ħatresqu l-proġetti l qudiem se ssibuna sieħeb strateġiku magħkom illi niftħu is-suq tal-kummerċ. Basta, u forsi b'differenza waħda, ikun hemm level playing field, imma aktar importanti li ma noħolqux kontroversi. Mhux mument illi jinħolqu kontroversi, dan huwa l-mument tal-istabilità, dan huwa l-mument tas-serħan il-moħħ, u nemmen li iva f'pajjiż stabbli, f'pajjiż fejn għandek is-serħan il-moħħ, f'pajjiż fejn għandek a level playing field għal kulħadd, għandek ekonomija li tibqa' tikber b'mod b'saħħtu, settur kummerċjali li jibqa' miexi il-qudiem, u dan fl-aħħar mill-aħħar jissarraf fi kwalità ta' ħajja aħjar għal poplu Malti u għawċi kollu. Il-bieraħ reġa' kellna kritika min-naħa tal-oppożizzjoni, kellna kritika fuq il-ftehim li hemm dwar it-tmexxija tal-isptarijiet tagħna, l-ftehim bejn il-Gvern u Stewart. U smajna l-kap tal-oppożizzjoni li ħareġ dokument illi ġie ppreżentat quddiem il-qorti u qalilna issa araw x'deċiżjoni sejrin tieħdu. Issa ħarġet beda jgħid ħarġu fatti ġodda u jiena wieġbu l-kap tal-oppożizzjoni. Dak li inti minn għalik il-bieraħ kienet se tkun xi karta li lilek trebħek. Illum se nurik kemm hija karta li lilek ittelfek. Għaliex fil-waqt li l-kap tal-oppożizzjoni l-bieraħ li l-istedinni issa qalli ara se tagħmel, għandek dil-kwistjoni tad-dil tal-isptarijiet ara se tagħmel biha qalli issa. Jien ngħidlu li rajt se nagħmel mal-mument li nħtart. Waħda mill-ewwel deċiżjonijiet. Fejn waħda mill-ewwel deċiżjonijiet illi ħadna meta ngħatajt il-fiduċja minnkom għal kariga ta' mexxej u Prim Ministru tal-pajjiż kienet illi ħtarna kumitat poġġejna bil-qiegħda, kumitat magħmul fost oħrajn miċ-ċivil, mis-segretarji permanenti ewlenin taċ-ċivil illi huma involuti f'dan il-każ, fosthom il-Ministeru tal-Finanzi, segretarju permanenti ewlieni tiegħu Alfred Camilleri, li m'għandix għax noqgħod nitkellem dwar is-serjetà u l-integrità tiegħu għaliex hija magħrufa.
kumitat mamul mill-Ministeru tas-Saħħa, mamul mill-Ministeru tal-Finanzi, mamul minn persuni oħra illi jafu dan il-każ, mamul minn tim legali illi battilhom messaġġ. Jien irrid illi tuni stocktake tas-sitwazzjoni kollha. Irrid inkun naf il-fatti kollha kull ftehim illi ġie ffirmat dwar dan il-każ biex imbagħad inkunu nistgħu nieħdu deċiżjoni. Dan huwa l-mod kif isiru l-affarijiet f'pajjiż serju. Ma kelli bżonn nebda talima jew ebda stedina mingħand il-kap tal-Oppożizzjoni biex nuri kif timxi l-governanza tajba. Żgur li elezzjoni fuq governanza tajba ma noħodix mingħand Adrian Delija. U d-deċiżjonijiet anka dwar il-ftehim, dwar l-isptarijiet se nkunu qegħdin noħduhom. Imma mhux noħduhom bil-passjoni politika. Id-deċiżjonijiet ma toħodhomx għax ġie ppreżentat rapport fil-qorti u tiċċaqlaq minuta wara. Id-deċiżjonijiet toħodhom billi tiċċaqlaq mal-ewwel mument li jkollok opportunità. U hekk għamilt jien fl-ewwel mument li kelli opportunità. Tlabt li jkun hemm evalwazzjoni sħiħa tal-każ, tlabt li jkun hemm evalwazzjoni indipendenti, ma kommettejt ruħi b'ebda mod f'liema direzzjoni sejrin u kelli dik id-domanda mal-gvern fejn irid imur. Dik id-domanda nkunu qed inweġbuha fil-ġranet li ġejjin fi żmien qasir, meta jkollna l-fatti kollha quddiem għajnejna, il-prinċipji se jkunu tnejn. Deċiżjoni skont l-aqwa interess tas-saħħa f'pajjiżna, deċiżjoni skont l-aqwa interess tal-pajjiż. Deċiżjoni, anzi hemm it-tielet kriterju, li finanzjarjament tkun tagħmel sens għal pajjiżna. Dawk huma l-kriterji. U r-raba' ħanżid anzi r-raba' kriterju l-integrità u l-onestà u t-trasparenza f'kull deċiżjoni li se tittieħed. Dan se iwedkom, mhux qed iwedkom ħafna, imma naħseb qed iwedkom dak li huwa essenzjali. It-trasparenza fi kwalunkwe deċiżjoni li se tittieħed. It-trasparenza. Li intom għandkom id-dritt illi tkunu tafu b'kull ftehim, kull konklużjoni li se naslu għaliha, li jkollkom id-dritt li tiskrutinaw id-deċiżjonijiet illi nieħdu, dak huwa li nemmen fih, dak huwa li se jkun qed isir. Għax nemmen li din hija l-viżjoni li tittieħu l-pajjiżna l qudiem fix-xhur li ġejjin, fis-snin li ġejjin biex nuru li verament għandna pajjiż li jemmen fl-istituzzjonijiet, pajjiż li jemmen fit-trasparenza, pajjiż li jemmen fis-saltna ta' dritt, fil-governanza tajba, pajjiż li verament hu konvint minn dawn il-prinċipji. U tant jingburi li għandi madwari kabinett li l-koll qed jibgħat dan il-messaġġ. Ejja ħantellaw il-level ta' governanza tajba l fuq, ejja nuru li fil-verità l-governanza tajba hija l-punt b'saħħtu ta' dan il-gvern. Flimkien ma' tkabbir ekonomiku, dan il-bilanċ tant importanti ta' tkabbir ekonomiku, governanza tajba, tisħiħ tal-istituzzjonijiet u fl-aħħar mill-aħħar li nibqgħu viċin in-nies. Dan kollu li semmejt ma jkun ifisser xejn jekk ma nibqgħux viċin in-nies. Dan huwa l-messaġġ l-ikbar lezzjoni li tallimt fil-kampanja li kellna fl-aħħar ġimgħat kemm hija kruċjali, kemm huwa importanti li tkun viċin in-nies. Dejjem apprezzajtu dan il-fatt. Tallimtu iżjed illum, tallimtu iżjed bil-messaġġ b'saħħtu li ħadd mingħand in-nies, bil-mod mill-lezzjonijiet li tisma' li tieħu mingħand in-nies, il-kritika u l-lesta l-kull kritika, pożittiva, negattiva, jaħa naħdmu flimkien il-qudiem. Imma dan il-messaġġ li nibqgħu saqajna mal-art ukoll. Saqajna mal-art b'umiltà. Irdu nibqgħu gvern li jibqa' umli, li jibqa' saqajh mal-art viċin in-nies li ma ninqatawx u ma ninsewx minn fejn tlaqna. Ebda wieħed u waħda minna, ħadd ma jista' jinsa. Ibda minni l-ewwel wieħed u nibqgħu niżli l-isfel. Jien l-ewwel wieħed ma nista' qatt ninsa minn fejn tlaqt. Qatt. Għaliex kienu nies illi tawna din il-fiduċja. U llum għandna dan l-obbligu li nroddu lura din il-fiduċja lin-nies billi nibqgħu viċin tagħhom. U dan hu messaġġ li jien nixtieq nibagħtu anke fil-jiem li ġejjin b'messaġġ sempliċi
li anka l-Prim Ministru għandu jagħmel iżjajjar fid-djar tan-nies. Jagħmel il-home visits ukoll il-Prim Ministru. Jagħmel id-door to door. Iva. U li ma jinqabżux bibien, prinċipju li dejjem żammejtu li ma naqbis bib. Dak messaġġ illi dejjem battu mill-kampanja tal-2017 fejn kienu jgħidu l-imma dal-bib tidħol xax għal xejn. U l-ewwel bib li nidħol fih. U llum f'din il-kariga aktar nibqa' waslu dak il-messaġġ. Għaliex jien m'iniex Prim Ministru tal-Partit Laburista, Prim Ministru ta' poplu Malti u Awċi wieħed. U għalhekk li rridu nżommu dan il-messaġġ ta' bilanċ bej id-diversi aspetti tas-soċjetà tagħna. Bej l-attività sportiva din il-ġimgħa kellna l-opportunità li nibdew inżuru l-assoċjazzjonijiet sportivi fadal iżjed. Nifhem illi kulħadd qed jgħid li ma ġejtx għandna l-ewwel u ma għandna t-tieni, ħammorru għand kulħadd. Se mmorru għand kulħadd. Li nibbilanċjaw ukoll mal-aspett soċjali din il-ġimgħa tant ħadd sodisfazzjon flimkien maqsim il-qalb meta inawgurajna estensjoni tal-Rainbow World flimkien ma' Puttinu Kers li tant ħdimt magħhom tul dawn l-aħħar snin mal-Fondazzjoni Puttinu fejn se jkollna l-opportunità issa li l-età taż-żgħażagħ tagħna li se jkunu qed jieħdu kura titla' għal 21 sena u tibda tara r-realtajiet tal-ħajja tagħna, dbatijiet tal-ħajja tagħna, nies li tafhom li tiltaqa' magħhom hemmhekk li jirrakkuntawlek dbatijiet li għaddew minnhom, dbatijiet ta' ġenituri li tilfu tfal tagħhom, li jibqgħu jivvolontarjaw ruħhom u jaħdmu għal Puttinu u jaħdmu ġo Rainbow World. Xi ħaġa li timmeraviljak. Persuna, familja, ħbib tiegħi li tilfu lil binthom 5 xhur ilu li għadhom qed jaħdmu u li ġew jitkellmu magħna hemmhekk. Din hija s-soċjetà tagħna, din hija s-soċjetà li rridu nkunu solidali magħha, li rridu nkunu viċin tan-nies għax meta tara daw l-esperjenzi, meta tara l-esperjenzi ta' tfal, żgħar, teta żgħira jieħdu l-kura, tifhem. U tifhem ukoll il-messaġġ sabiħ li joħroġ x'livell ta' kura b'saħħitha għandna f'pajjiżna tibda tisma' l-esperjenzi u jqabblu l-livell ta' kura li jieħdu f'pajjiżna, l-attenzjoni li mħabba li jieħdu f'pajjiżna ġo Rainbow World u jikkuntrastaw jkolli ngħid ma' pajjiżi oħra li bil-forsi kollhom imorru fihom. Fejn bil-forsi tmur f'pajjiż ieħor biex tieħu ċerta kura, imma fejn il-livell ta' mħabba u ta' servizz li jagħti l-istaff tagħna ma jkunux qegħdin hemmhekk u tisma' dawn l-esperjenzi. U minn hawn infaħħar il-ħidma tal-Deputat Prim Ministru ta' Chris Fehn illi qed jagħmel biċċa xogħol tant tajba fil-Ministeru għas-Saħħa ejjew ħanibqgħu naħdmu flimkien ħankomplu ntejbu s-servizz tas-saħħa tagħna, l-livell tas-servizz tas-saħħa għaliex dak huwa li jixraqlu pajjiżna. U jien entużjast illi għal din l-avventura l-ġdida li nibqgħu naħdmu il-qudiem flimkien għandna żmien sabiħ ħafna ġej qudiemna, għandna proġetti li huma sbieħ ħafna għal pajjiżna, għandna ambizzjonijiet kbar għal pajjiżna, għandna pożittività kbira għal pajjiżna, ejja ħanibqgħu naħdmu flimkien magħkom, flimkien ma' poplu Malti u Awċi wieħed maqudin flimkien, pożittivi flimkien, ħalli nkomplu nġibu riżultati b'saħħithom għal pajjiżna, għal Malta, għal Għawdex li tant inħobbu. Nirringrazzjakom. Grazzi. U bid-diskors tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela wasalna fit-tmiem ta' din l-attività politika. Grazzi lilkom kollha li naqattu magħna ġewwa ħall-qormi lilkom li segwejtuna live fuq Facebook. Nixtieqilkom il-komplament tal-ħadd it-tajjeb insellmilkom.